Gvern ġdid nazzjonalista joffri pjan holistiku għall-edukazzjoni ta' uliedna. Kien dan is-sentiment espress f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix-Shadow Minister għall-Edukazzjoni Justin Schembri kif ukoll Albert Buttigieg, Shadow Minister għall-Familja u s-Sigurtà Soċjali, fejn huma insistew li ma jaqblux fuq ir-rapport li ġie ppubblikat fl-aħħar jiem illi jippropona sigħat itwal għal ħinijiet tal-iskola. Justin Schembri semma kif il-ħajja tal-lum ma tippermettix li it-tfal ikollhom ħin liberu u bekk din il-proposta it-tfal ikunu qed jiċċaħdu milli qattaw ħin mal-ġenituri tagħhom. Huwa insista li l-familja għandha rwol importanti fis-soċjetà tagħna u llum il-ġurnata din mhux tiġi stmata biżejjed. L-esperjenza tal-iskola għandha tiffoka fuq il-benesseri tat-tfal u bekk il-Partit Nazzjonalista jaqbel li dawn ikunu fiċ-ċentru tal-politika. Schembri saħaq fuq il-fatt li flok ikollna politika ta' kwantità, ikollna waħda ta' kwalità, fejn għandu ikun hemm aktar investiment fl-iskejjel bħal Breakfast Club u l-Club 3-16. Tkellimna kemm il-darba u nerġgħu intennu l-pożizzjoni tagħna illi jissaħħu s-servizzi tal-Breakfast Club, tal-Club 316 għaliex qabel xejn dawn għandhom bżonn aktar riżorsi umani, għandhom bżonn aktar riżorsi edukattivi sabiex is-servizz jingħata bl-aħjar kwalità. Bla dubju wkoll għandhom jitjiebu il-perkaċċi finanzjarji għal min qiegħed jagħti dan is-servizz. Dawn is-servizzi addizzjonali aħna nemmnu għandhom ikunu ta' għajnuna addizzjonali u qatt m'għandhom ikunu ta' soluzzjoni permanenti. Min-naħa tiegħu Albert Buttigieg saħaq li uliedna huma l-akbar riżorsa li għandu pajjiżna. Dawn huma ċ-ċittadini ta' għada li se jfasslu pajjiżna fil-ġejjieni u għalhekk għandna intuhom l-għodda neċessarji sabiex dawn iħallu impatt f'pajjiżna. U saħaq li il-Gvern ġdid nazzjonalista se joffri s-soluzzjonijiet. Irridu il-koll kemm aħna naħdmu biex ikollna politika favur il-familja fejn it-tfal huma wkoll parti integrali fil-ħajja tal-familja. Għalkemm irridu nikonoxxu x'hekk naħseb kulħadd irid jirkonoxxi li għandna realtajiet soċjali u kulturali ġodda f'dan il-pajjiż u l-pajjiż li qed jinbidel ukoll soċjalment, il-familja għandha tibqa' il-bastun, għandha tibqa' ċ-ċentru wkoll anke ta' ħidmiet kollha kemm aħna. U allura irridu nsaqsu mistoqsija il-familja li trid iddur mal-ħinijiet tax-xogħol jew huwa l-ħinijiet tax-xogħol li jridu jduru mal-ħtiġijiet tal-familja. Il-Partit Nazzjonalista jrid jagħti s-sem tiegħu u bekk qiegħed jipproponi task force ġdida li tieħu ħsieb lis-stakeholders sabiex permezz tiegħu jitnaqsu s-sigħat ta' xogħol filwaqt li jkun hemm work-life balance aħjar, bekk jitjiebu il-flexi hours u jkun hemm leave addizzjonali għal dawk li jieħdu ħsieb l-tfal tagħhom.